Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. B'investiment ta' €2,500,000 ġie inawgurat il-padiljun tal-handball bħala parti mill-kumpless sportiv Marija Assunta fil-Ħamrun. L-inawgurazzjoni saret f'konferenza tal-Gvern bit-tema Nwettqu flimkien. Kif ġie spjegat kif bekk dan il-padiljun sar l-ewwel kumpless f'Malta li huwa speċifikament għall-logħba handball. Din il-faċilità hija parti minn investiment akbar li sar f'dan il-kumpless, fosthom l-ewwel fl-Akkademja ta' Snooker f'Malta b'investiment ta' €700,000. Minn barra l-ground tal-futbol li diġà sar fil-kumpless huwa ppjanat ukoll li jkun hemm faċilitajiet oħrajn għal diversi dixxilpini sportivi. Is-sala li takkomoda 155 spettatur se tkun użata primarjament għat-taħriġ tal-handball minn adulti sa tfal, kif ukoll mill-programmi ta' Sport Malta u mill-iskejjel. Is-sala li saret fuq speċifikazzjonijiet tal-International Handball Federation hija magħmra b'teknoloġija konformi mal-istandards tal-federazzjoni. L-atleti tal-handball esprimew kif dan il-proġett huwa ħolma li saret realtà kif se tkompli tgħinhom jimxu l-qudiem fil-karriera sportiva tagħhom. Meta nilagħbu l-imsida fl-università, il-kort hija differenti minn dak li ssib fit-turnament sa barra u l-atleti kemm il-darba jisom jinħasdu għax ma tkunx familjari mal-post u hekk. Imma issa proġett sabiħ u ħerqanin li nibdew nużawha minn għada. Tkellimna wkoll mal-kap eżekuttiv ta' Sport Malta Marko Tajjar li spjegalna kif din il-faċilità tal-ogħla kwalità se tintuża minn adulti, tfal u żgħażagħ. Privu ta' xejn huwa investiment importanti qed inkomplu nkabru l-kumpless sportiv ta' Marija Assunta, kumpless ġdid ta' Sport Malta li ġa għandu ground tal-futbol u padiljun tal-snooker u hawnhekk ħanilqgħu diversi tfal u żgħażagħ tal-iskejjel li ħejlabu l-logħba tal-handball però mhux biss. Faċilità top notch. Kif ukoll il-Handball Association. Il-Ministru Clifton Grima li jinawgura din il-faċilità qal il-viżjoni tal-Gvern hija li jsiru faċilitajiet sportivi aċċessibbli u qrib ta' kulħadd. Investiment ta' €2.5 miljun li permezz tiegħu propri ħajkollna dixxilpina sportiva oħra illi ħajkollha faċilità tal-ogħla livell, faċilità ta' livell internazzjonali u allura tagħti aktar għodda l-atleti tagħna, amministraturi tagħna sabiex ikunu jistgħu jipprattikaw dan l-isport ġew pajjiżna imma għalfejn le meta jirrappreżentawna anke lil hinn minn xtutna ikollhom propju it-taħriġ li jkun sar fuq faċilità tal-ogħla livell. Din il-faċilità hija msemmija għal Mibki Lewis Borch li beda l-logħba tal-handball f'pajjiżna.